konna mixjin fost ħafna tankijiet li kienu Russi, u hemm minnhom kont miexi wara nieru letteralment irfist x'imkienu 5 ċentimetri bot misajja kien hemm grenade. U dak il-ħin malli ndunajt biha tipo qalbi just waqfet. U l-esperjenza kienet waħda li tbeżżeb. Din is-sitwazzjoni li sabu ma' wiċċhom il-ġurnalisti Maltin Giuseppe Attart u Neil Camilleri fl-Ukrajna hekk kif ilhom jiem jirrapportaw minn dan il-pajjiż. Attart u Camilleri f'isem il-Malta Independent bħalissa jinsabu fil-belt ta' Lviv u mistennija jirritornaw lura pajjiżna l-ħamis li ġej. Huma spjegaw ma' Net News kif minn dak li raw huma stess dan il-konflitt jidher li baqalu x-xhur għaddej li ma' konflitt qed iġib miegħu perikli kbar għall-Ukreni. Qabel morna ġo Buċa, kulħadd iwissina li r-Russi ħallew ħafna strussivi moħbin warahom. U letteralment għalunna kull pass li tieħdu jista' jkun l-aħħar wieħed tagħkom. Tmissu xejn, għodu attenti. Il-ġurnalisti Maltin spjegaw kif l-aħħar jiem irraw sitwazzjonijiet u xeni li se jibqgħu markati għal dejjem fil-memorja tagħhom. Aħna kollha ma jiġri anke meta tara soldat Russu tipo mejjet, il-biċċer, maħruq, mitfuħ nofs ta' triq, biċċitta ta' ġismu mixħutin l-ammulaw. Xorta tħoss għal volja da kien soldat Russu li fl-ħar mill-ħar invada pajjiż. Però naħseb l-ar ħaġa meta tara nies innoċenti mejtin. Per eżempju fil-qabar tal-massa jidher li kien hemm numru ta' tfal u nisa dik xi ħaġa li torta. Il-Maltin irrimarkaw ukoll fuq l-għada li qed tispikka fost il-poplu Ukren u nies qed jgħinu lil xulxin bil-mezzi kollha li jistgħu.